Fil-programm Insights fuq ix-xandir nazzjonali, il-kap tal-Oppożizzjoni ma kienx biss aggressiv fil-konfront tal-ġurnalist li beda jagħmillu l-mistoqsijiet, imma anki naqas milli wieġeb il-mistoqsijiet li bdew isirulu. Għall-linja nazzjonali tal-ajru, Bernard Grech ma rridx jgħid xi proposti għandu. Jekk tkun Prim Ministru, x'pjanijiet b'mod konkret għandek biex issalva l-Air Malta? Jiena mhux illum nista' nkun Prim Ministru sena u nofs oħra. Wad il-problemi tal-Air Malta li nistgħu insolvu 6 xhur oħra jekk tkun għaddiet il-pandemija jew sena oħra jew senti oħra iva nindirizzawhom skont l-snapshot li konna dakinhar. Il-kap tal-Oppożizzjoni naqas li jkollu l-fibra meħtieġa biex jgħid xi proposti għandu għall-pajjiż. Quddiem dikjerazzjoni tal-ġimgħa qabel fejn saħaq li jkun iblaħ jekk jgħid il-proposti tiegħu, Bernard Grech qal li lin-nies mhux se jvutaw għalih illum u talab lill-ġurnalist biex iħallih. Programm ieħor smajtek tgħid illi tkun iblaħ biex toħroġ il-proposti ekonomiċi tiegħek kollha minn qabel. F'dan il-kumment, f'dan l-ambitu, kif tistenna li n-nies jivvutaw persuna li huwa prospettiv Prim Ministru meta qed jgħid l-affarijiet fuq l-ekonomija? In-nies illum ħajvotaw. In-nies mhux illum ħajvotaw. M'għandix taqsam. Mela ħallini. Lanqas dwar kemm se jiġu jiswew il-proposti tiegħu ma rid jgħid u qal li jippubblika li jaqbel lilu. Fil-costings ħajkunu pubblikati. Tweġiba Glenn. Le, jkunu pubblikati, mbagħad hija kwestjoni tagħna kif nippubblikaw biex nippubblikaw. Fil-programm, Bernard Grech mistoqsi direttament dwar il-pożizzjoni tiegħu dwar diversi temi rid jilgħab gallerija u ma jgħidx lin-nies x'jaħsebu bħala persuna li qed jaspira li jsir Prim Ministru. Ħaxixa rikreattiva, inti taqbel li għandha tkun legalizzata? Jiena naqbel li għandu jkun hemm diskussjoni. Fil-mument bħalissa. Dawn huma Għandek opinjoni dwarha. Żgur li għandi opinjoni. Iva jew le ġifieri. Niddiskutu. Ejjew niddiskutu. Hemm min hu favur l-eutanasja fil-grupp parlamentari? Jista' jkollok minnu favur l-eutanazja, jista' jkollok minnu kontra l-eutanazja, ejjew niddiskuti. Għandek opinjoni dwar di? Żgur li għandi opinjoni. Mhux kwistjoni li hawnhekk nitkellmu biss hekk ampasan fuq l-affarijiet. Quddiem ċertifikat ieħor eċċellenti dwar l-ekonomija ta' pajjiżna fi żmien pandemija, dak ta' DBRS, Bernard Grech ma ġerraħx il-fatt li pajjiżna anki qed jiġi rikonoxxut għat-tajjeb li qed isir, fosthom anki fit-tissieħ tas-saltna tad-dritt u riformi għal aktar governanza. Li inti ikollok pjan ekonomiku jew m'għandekx pjan ekonomiku m'għandux jaqsam xejn. Jekk inti mortx tajjeb jew stajx mort aħjar. Dwar l-għażla tiegħu li jagħmel il-Kristi De Bono bħala kelliema l-ekonomija meta taħdem mal-Awtorità Maltija għall-logħob, huwa attakka lill-Kummissarju għall-Standards George Hisler talli ġibidlu l-attenzjoni li hemm lok għal konflitt ta' interess. Il-Kummissarju għall-Standards George Hisler illi qal li jekk isir hekk li kelliema tinħatar fuq qasam li taħdem fih mas-settur pubbliku jista' jkun hemm lok għal konflitt ta' interess. Li xi ħadd naqtawlu rasu jew norbtuh jew naqtawlu saqajh qabel jitlaq jimxi, hija xi ħaġa li jinsi nirreżisti bil-kbir fil-politika. Attakka wkoll lil ta' qablu Adrian Delija fl-istess ġimgħa li ġie konfermat li Delija ma rridx ikollu portafoll fix-shadow cabinet ta' Bernard Grech. Lil Delija qallu li missu ilu li beda jġeddet lill-partit. Bżonn ta' tiġdid mhux għandu bżonn isir fil-partit, imissu ilu illi beda jsir fil-partit. Bħalma kien għamel Lorenz Gonzi mat-Times fl-2013, Bernard Grech ma rridx jgħid jekk jirriżenjax jekk jitlef l-elezzjoni ġenerali. Jekk ikun hemm elezzjoni, meta ssir l-elezzjoni u skont ir-riżultat, jiena nikkonsidra il-pożizzjoni tiegħi. Tibqa' fismu ġifieri jekk jitlifa. Wara naraw. Imbagħad qal li huwa jirrispondi biss lit-tesserati u lin-nazzjonalisti u mhux lill-elettorat. Rispondi biss lejn it-tesserati u lejn in-nazzjonalisti.